Il-Prim Ministru Roberta Bela reġa' lura fejn ħalla waqt il-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali billi iwerwer lil niesu bil-babaw. Din id-darba mhux tal-establishment imma mill-forzi tad-dlamijiet. Fl-aħħar xhur it-turbulenzi għal Bela ma kienu faċli xejn bi pressjoni kbira mill-faxxa ta' Joseph Muscat u bid-disgwit intern fih dan iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kontra propju Roberta Bela. Għaliex, fi klimhom stess, ma jħossuħx parti minnhom. Fid-diskors tal-ħadd ta' Bela insista dwar il-fatt li d-deputati Laburisti qed ikunu vittmi ta' konġuri minkejja skandlu wieħed wara l-ieħor minkejja illi fl-aħħar mill-aħħar sansitra ħalla miegħu lill-Ministru Clint Camilleri waqt li għall-istess skandlu keċċa lill-issa ex-Ministru Clayton Bartolo mill-Labor. L-inkwiet fih dan il-Labor mhux sigriet tantu hekk illi sal-ħadd stess l-ex-Ministru Laburista Carmenu Vella li nġib biex jittanta jagħti palata lil Bela ammettu stess illi għandhom il-maltem bejniethom. Da bis-saħħa ta' Roberta Bela qed nagħmluh f'dan il-maltem qawwi bejnietna. Fid-diskors tiegħu Bela insista li jrid ibiddel framework legali biex jiggarantixxi protezzjoni legali lill-uffiċjali pubbliċi li jkunu protetti minn responsabbiltà quddiem il-qorti f'dak li għandu x'jaqsam xogħolhom. Dmirna huwa li nirriformaw il-liġi biex dal-abbuż li jissalbu n-nisa xejn jieqaf darba għal dejjem. Għal-aqstant, Net News staqsa lill-Ministru Imbonnici jispjega kif se jaħdem dan il-framework bil-Ministru jinsisti li min se jonqos xorta se jaffaċċa proċeduri kriminali. Kikun hemm uffiċjal pubbliku u jkun għamel xi ħaġa ħażina. U m'għandux jaffaċċa l-ġustizzja għax imbagħad da legal framework kif se jaħdem, ġifieri ħajtih irdos kif qed inti minkejja kollox. Ħana ġa nispjegalek illi d-diffikultà mhijiex illi bniedem ikun responsabbli ta' għamilu li wieħed jagħmel xi ħaġa ħażina u jwieġeb ta' għamilu hija xi ħaġa li hija fil-qofol tal-ġustizzja kriminali. Madankollu wieħed jistaqsi bliema mod u maniera Roberta Bela jiddeċiedi li xi ħadd huwa innoċenti bħal fil-każ propju ta' Clint Camilleri li skont il-Prim Ministru nnifsu hija taħabba twiċċu ma' persekuzzjoni għax huwa leha lileh. Diskors li diġà smajna fil-passat fil-konfront ta' ex-Ministri u segretarji parlamentari illi jew fetħu kumpaniji fil-Panama, jew ħadmu lis-sieħeb tagħhom jew il-mara tagħhom pagi ta' eluf ta' euro, jew sansitra mettew f'ċezz li tħanżru bħal kulħadd.